Żagħżugħ li għandu 23 sena viċinana l-raġuni li qatt ma ltqajna magħha qabel. Iħossu waħdu. Jixtieq jibqa' anonimu għalhekk se nsemmuh John. Staqsejna lil John x'waslu għal din is-sitwazzjoni. Isofri minn diżabilità, ma jiddiskuti u jkompli magħna u xi minn daqqiet jiċċajta wkoll. Namraw b'mod partikolari l-fatt li ġie jiftaħ qalbu biex forsi jgħin il-ħadd ieħor. Staqsejna kif sab ruħu f'din is-sitwazzjoni ta' solitudni. Iwieġeb li għadda minn snin ta' bullying. Minn dejjem jiftakar tfal tal-iskola f'Ringila jaraw ħaddej miexi u jinkuh minn flok jgħinuh. Isejħulu kull tip ta' isem immaġinabbli, inkluż laqmijiet strambi bħal pif-paf. Wara t-telf ta' bniedem qrib tiegħu li kien isibu ta' sostenn, John iħossu laħaq punt ta' dieqa li ma bħala. Is-sitwazzjoni ta' ħajja ġabet dak id-destin fuqi. Ma nafx kif sar u x'fatt u kif u x'inhu, imma ġab dak id-destin fuqi. Nistaqsu xi tfisser li tħossok waħdek. Dwejja kbar. Dwejja solitudni kbira. Tista' tespremija bikliem. Lil John nistaqsuh x'jagħmel meta jibda jħossu waħdu. Iwieġeb biskiet. Imma jitkellem ma' xi ħadd ninsistu. Jgħidilna jekk insib nipprova, imma jgħid li ma jsibx il-persuna adattata. Nistaqsu persuna adattata xi tfisser u jwieġeb li jrid lil xi ħadd li jkun lest jisma'. John jgħidilna li fir-raħal tiegħu m'hemmx wisq klabs jew postijiet li jista' jiffrekwenta biex jaqta' ftit mis-solitudni. Naħseb pari ili warbuni mhux jienu biex nissoċjalizza magħhom. Imma għaliex? Għax kienu huma li teferu li f'di xibka. Nitkellem mal-ħajt. Ma nistax jiena nitkellma ħasni aħjar, waħdi. Ħbib xi. Sametna fina qatt ma kelli tgħid għandek ħabib l-isla tabda. Provajt. Kif kellemtilek. Nipprova nkellem ħadd ieħor imma ma jkollux xejn niskuża minn oħra. Nistaqsu lil John x'jagħmel tul il-jum. M'hemmx wisq attivitajiet, ikun ħafna fuq Facebook. Hija ħasra għaliex għandu diploma fl-IT. Għaliex ma jaħdimx nistaqsu. Iwieġeb li mhux faċli għalih li jżomm impjieg. Dan l-aħħar John qed isib il-wens grazzi għas-sit kellimni.com. Tim magħmul minn operaturi li huma professjonisti u volontira imħarġa professjonalment li l-koll għandhom esperjenza u kapaċi jisimgħu, jitkellmu u jissapportjaw lill-adolescenti u liż-żgħażagħ. Braċawqa li insib xaħat ma' minn nitkellem. Jkun vera sinċiru u ikollu l-ħin li jismani u jifhimni.